Il-Ministru għar-Riċerka u Innovazzjoni u Imbonnici flimkien maċ-Chairman tal-Kunsill Malti għax-Xjenza u t-Teknoloġija Jeffrey Puluccino Orlando nidew programm mimli b'attivitajiet tal-miliet b'differenza fiċ-Ċentru Interattiv tax-Xjenza l-Esplora fejn id-dħul se jkun b'xejn għat-tfal sa 15-il sena bejn it-18 ta' Diċembru u s-6 ta' Jannar. L-attivitajiet li se jittellew f'dan il-perjodu huma varji iżda għandhom fil-bażi tagħhom ix-xjenza u oqsma relatati bħal pereżempju l-użu tal-matematika u l-prinċipji tas-simetrija, informazzjoni dwar l-enerġija u tarif dwar innovazzjoni diġitali oħra. L-attivitajiet kollha mtellejn ser isegwu il-protokolli u linji gwida maħruġa mill-awtoritajiet tas-saħħa. F'kummenti ma' dan l-istazzjon Puluccino Orlando spjega x'mistenni jesperjenzaw dawk li jżuru l-Esplora f'dawn il-jiem. Christmas activities li mhumiex dawk li wieħed jistenna tas-soltu, koll għandhom tema relatat mal-istaġun festiv, ma fl-istess ħin għandhom allaċċament mal-xjenza, ovvjament. Allura taraw Christmas tree li tixal minħabba chemical reactions, tkunu tistgħu anke tagħmlu Christmas cards għal maħbubin tagħkom li jkunu fl-istess ħin electric circuits u jixalu jekk inti tkun irnexxejt fil-xogħol biex inti tibni dak l-electric circuit. Il-Ministru Bonnici saħaq li hu kruċjali li rresqu it-tfal lejn ix-xjenzi u sostna li dawn l-attivitajiet jibnu rabta sabiħa ferm bejn il-ġenerazzjonijiet li tilejn u dan is-settur tant importanti għas-suċċess ekonomiku u soċjali ta' pajjiżna. Nekaw ħafna attivitajiet għal-miliet li fihom ħajjieħdu gost u ħajjitalmu dwar ix-xjenzi. Ix-xjenzi huma importanti ħafna, ejja li naraw li jkun hemm kursita fit-tfal tagħna fuq ix-xjenza xi hija importanti ħafna u dak huwa li qed nagħmlu hawnhekk l-Esplora.